fil-Sentina stadium il-ġimma fil-ħaxija beda l-kampjonat BOV Premier 2023-2024 fejn Marsa Xlok kif faċċaw l nasher Lions fl-ewel loba tal-istagġun. Kampjonat li ta' kull sena jġib aspettativa aspettattiva kbira anke kif matul il-xur ta' sajf il-timijiet jamlu l-bidli taħħum biex saħħu l-skwadra u jkunu aktar kompetittivi. min minn dawn it timijiet u dakta Floriana li se jkun qed iddebutta debutta fiħdanu fil-kariga ta' koċ l-ex midfielder internazjonali taljan Mauro Camoranesi. Camoranesi li kien parti mit-tim taljan li rebaħet ta' dinja fl-2006 u fl-eqqel tal-karriera tiegħu rebaħ diversi unuri mal klab ta' Juventus għalma dan l-istazzjon li jara potenzjal fil-plejer Zazah Maltin u jittama li blarfin tijaw tiegħu ikun jista' jgħaddiju l biex jgħinhom jikbru fil-kampjonat Malti. U kien qed kommenta wara konferenza l-ħamis fejn ġiet l-iskwadra Furjaniza għal dan l-istaġun ġdid. Għalinna li l-ewwel impressioni tijaw tal-futbol Malti i pożittiva ħafna. Konoxxevu kwalkosa perkè avevo visto delle partite. Ovviamente era entrare nella dinamica del campionato, ma l'impressione è molto positiva, penso che ci siano tanti giovani ai quali devono crescere e speriamo di dare una mano a loro per farli crescere. Il-koċ ta' 46 sena mwilet l-Arġentina l karjera professjonali tijaw fl-1995 fart tu waqt l-imbat lab fil-Messiku u l-Uruguay, għabbel naqqat ma' l-klab ta' Verona fil-sena 2000. Għaw nekk il wiriet tijow ġibdu l-attenzjoni sentejn wara tal-klab renomat u dak izmin il champions tal-Italja Juventus. Madan il-klab lab għal tmin staġuni konsekutivi fejn rebaħ il-Serie A darbtejn il-Superkoppa u wasal sal-finali tal-UEFA Champions League. l istilla li bissaxħa ta' buznan nuħ li kien taljan irnexilu iġibit ċittadinanza taljana beda jintaz il-mattim nazjonali fl-2003. Ma l-Italja ħasem f'żewġ edizzjoniet ta' tazza ta' dinja dik fl-2006 fil ġermanja u erba snin wara fl-Afrika Tisfel, fil-UEFA Euro 2004 fil-Portugal u l-UEFA Euro 2008 fl-Austria u l-Svizzera u fil-FIFA Confederations Cup tal-2009 fl-Afrika Tisfel. B'kollu xlab 55 partita ma' nazjonal fejn skorja erba gols. Eventualment u fil-Ġermania ma' VFB Stuttgart fl-2010 fejn għamel staġun wieħed qabel ir-ritorna fl-Argentina fejn irtira mill-karriera tiegħu bħala plejer fl-2014 fil-fatt staqsej nieħa reazzjoni tiegħu dwar il-karriera li kellu. Beh, tanti bir rikord, oramai son passati tanti anni. Eh, niente, alla fine mi sto divertendo molto di più a fare l'allenatore che a pensare a quello che è stato il mio passato come giocatore. E kif minn ġunju ta' din is-sena l beda bl-avventura mal-Furjana, kemm semma ħaġa waħda li kellu jaddatta li ha, it-terf sintetiku. Per me è anche una novità, soprattutto allenarsi e giocare nel sintetico. E' un qualcosa che non, non c'è in, tutti i paesi, quindi c'è stato un periodo di, di adattamento. Kamoranezi bħala head coach se jkun mejjun mill-assistent tekniku Fernando Noviki, l-assistent coach Brian Sight u l-keeper coach Simon Grek. L-iskwadra furjaniza li setkuna tibda l ta taħħal dan l-istagjon propju l-ħat kontra Santa Lucia setkun mula minn disa baranin u 16 player malti.